Il-poplu għandu għażla, jew nibqgħu kif aħna, jew inbidlu r-rotta li ħadan il-Gvern. Il-poplu Malti jrid ikun il-ġuri bil-vot tiegħu fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Se tħallu dan il-Gvern jirrombla minn fuqna? Jew se noħorġu nivvotaw id-dum 15 minuti kollox biex tgħaddi messaġġ. Le, jiena rrid nitkellem fis-silenzju ta' dak il-vot. Ngħidulu sul Gvern, inti qbist il-linja issa. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo meta kien qed jindirizza attività politika fir-rendi bit-tema flimkien għal pajjiżna. Huwa tenna d-diżappunt tiegħu meta sema lil Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li ma jridx jippjana fit-tul. Prim Ministru li qed jgħid lill anzjani tagħna li jekk ma naċċettawx iktar barranin f'pajjiżna ma jkunx jista' jħallas il-pensjoni tagħhom. Għandna barranin li qed jiġu jaħdmu Malta bil-paga miżera li qed jispiċċaw jgħixu f'containers. Tfal li qed imorru l-iskola u qed jitgħallmu f'containers ukoll. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li f'dawn l-aħħar 18-il xahar bħala partit ħadem ħafna biex joffri proposti proattivi lil poplu Malti. Robert Arrigo tenna l-appell tiegħu sabiex in-nazzjonalisti joħorġu jivvutaw fl-elezzjonijiet ta' Mejju. Min ma jivvutax ikun qed jagħti l-credit card lil Joseph Muscat sabiex ikompli jirrombla minn fuq il-poplu Malti. Nitolbukom li tagħmlu dak il-sforz 15 minuti għax bi sforz żgħir nistgħu nagħtu messaġġ ċar ħafna lill-Gvern bħalissa preżenti li l-linja sur Gvern inti qbista. Aċċettajt lek ħafna affarijiet fl-ewwel 4 snin għax kont tgħidilna li aħna ġodda, konna tgħidilna li aħna nagħmlu żbalji, veru min ma jagħmelx żbalji. Imma issa kellek sentej oħra fuq dawk l-4. L-esperjenza hemm kienet, hemm qiegħda issa. Allura tużax dik l-esperjenza biex tkun kontra is-soċjetà Maltija. Waqt l-istess attività politika, il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla tkellem dwar l-għoli tal-ħajja li qed jifni lill-anzjani u l-ħaddiema, piżijiet li dwarhom jitkellmu diversi familji. L-avukat Frank Psajla tkellem ukoll dwar il-bdiewa li nataw kompletament il-ġemp minn dan il-Gvern. Il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tkellem dwar kif Adrian Delija qed jagħti saħħtu kollha għall-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija qiegħed jagħti saħħtu kollha għall-Partit Nazzjonalista. Terraqna flimkien matul dawn l-aħħar sena u nofs hawn Robert u David, il-viċi kapijiet tagħna. Dorna l-festi kollha matul is-sajf u matul ix-xitwa wkoll dorna f'gażini u dħalna fid-djar tan-nies. Dar raġel u daw iż-żewġ irġieli għandi qudiemi qegħdin jagħtu saħħithom kollha għall-Partit Nazzjonalista u għall-pajjiżna. U dawn it-tliet persuni ħaqhom biss lealtà u ħaqhom biss l-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnha. Frank Psajla temm id-diskors tiegħu b'appell sabiex in-nies iwasslu l-vuċi tagħhom bil-vot tagħhom fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej.